Il-ġranet tal-ġimgħa ma' Gino. Il-ġranet tal-ġimgħa huma 7: it-tnejn, it-tlieta, l-erba', il-ħamis, il-ġimgħa, is-sibt, il-ħadd. Nerġgħu naqraw flimkien. Il-ġranet tal-ġimgħa huma 7: it-tnejn, it-tlieta, l-erba', il-ħamis, il-ġimgħa, is-sibt, il-ħadd. Illum it-tlieta. Il-bieraħ kien it-tnejn. Għada l-erba'. Illum l-erba'. Il-bieraħ kien it-tlieta. Għada il-ħamis. Illum is-sibt. Il-bieraħ kien il-ġimgħa. Għada il-ħadd. Illum il-ħadd. Il-bieraħ kien is-sibt. Għada it-tnejn. Illum it-tnejn. Il-bieraħ kien il-ħadd. Għada it-tlieta. Dan huwa Gino. Gino huwa ljun. It-tnejn Gino jilgħab bil-ballun. It-tlieta Gino jaqra ktieb. L-erba' Gino jmur il-bandli. Il-ħamis Gino jilgħab noli mal-ħbieb. Il-ġimgħa Gino jdoqq il-pjanu. Is-sibt Gino jmur jiġri. Il-ħadd Gino jorqod il-ġurnata kollha. Saħħa u grazzi.